Il-kampanja kontra l-kaċċa fir-rebbija nediet id-diska Shout Vote No. Din id-diska hija cover version ta' kanzunetta miktuba fit-tmeninijiet mill-band Tears for Fears, b'arranġament liriku li jwassal il-messaġġ li il-kampanja xawtet timbotta il qudiem sabiex tikkonvinċi lin-nies jivvutaw le fir-referendum tal-11 ta' April. Fost il-mużiċisti li jieħdu sehem fil-kanzunetta hemm Gianni Zammit. Id-diska ta' Tears for Fears ġali kienet ħarġet fil-81 jew 82. Kienet l-ewwel sebi nixi konċtajra, kienet għal-qalbi. Il-messaġġ huwa ċar, in-nies ta' BirdLife bidlu ftit il-lirika, ma' messaġġ huwa ċar, shout let's all out. Għat-tnedija tad-diska attendew ukoll diversi attivisti tal-kampanja Shout u Zammit għalilhom li l-mużika hija l-mod kif huwa qed jikkontribwixxi għall-kawża tagħhom. Il-video tad-diska juri l-kantanti jirrekordjawha fl-istudju fil-waqt li jinkludi wkoll filmati mill-kampanja tar-referendum sa issa. Bħal f'attivitajiet oħra tal-kampanja, id-diska tinkludi siltiet ta' inċidenti li kien hemm fl-imoddi mal-kaċċaturi.